Għall-ewwel darba 19 studenti nataw borża ta' studju sabiex ikunu jistgħu jsegwu korsijiet dwar il-blockchain u distributed ledger technologies fil-livelli ta' masters u PhD. Dan bħala parti minn ftehim bejn l-Aġenzija Maltija dwar it-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Università ta' Malta istabbilixxa fond ta' 300,000 euro għal dan il-għan. L-investiment fil-boros ta' studju mogħtija jlaħħaq il-160,000 euro. Annalise Seguna li hija avukat u waħda mill-istudenti mogħtija l-borża ta' studju spjegat kif fil-professjoni legali qed jikbar il-bżonn ta' speċjalizzazzjoni fil-blockchain. Iktar taqra tibda aktar tinteressa ruħek u wara li gradwajt bħala avukat il-klijenti kien hemm domanda minn il-klijenti li speċi għandhom għaw bżonn għal din l-erja u li jinfetħed l-opportunità mill-Università ta' Malta kif ukoll il-Mita u l-Gvern ħtaf l-opportunità biex napplika. Ruben Camilleri li huwa student ieħor spjega li l-possibilitajiet li toħloq din it-teknoloġija hija raġuni għalfejn applika għal din il-borża ta' studju. Il-teknoloġija dejjem kienet interessani jiena u malli smajt bdejt nidħol fih bħala blockchain. U smajt li Malta tippuxxa ħafna din l-industrija ġdida, kont kuntent ħafna b'dan. It's very interesting, very new, u hemm ħafna possibilities fil-futur għalija, allura jisu dak what enticed me. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembra qal li 19 student huma simbolu tal-kuraġġ li wieħed jesplora l-bidla u l-innovazzjoni. Ir-Rettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella saħaq li bħala parti mill-viżjoni li pajjiżna jkun il-gżira tal-blockchain huwa naturali l-Università tgħin u tkun parti minn din il-viżjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.